Sit klienti b'disabilità li jattendu l-Learning Hub tal-Aġenzija Support Fawdex jenu b'mod volontarju fit tħijijiet tal presepju ħajta Bethlehem fajn selem u li kull sena jżuruħ eluf ta' persuni. Ix-xogħol li wet uħtu li sena kollha b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali ta' selem jinvolvi żrieħ ta' prodotti agrikoli u anke fuq il wiċċ tal li li qed jintużaw għal presepju. Il-prodotti agrikoli mill-għalqa jintużaw ukoll fiċ-ċentru tal-Aġenzija waqt il-programm tat tissire Tkellimna ma' Gordon Barbara li jmexxi ċentru tal-Aġenzija Support Fine u spjega kif dan il-programm jara li dawn il-persuni integraw irwihom fil-komunità u fl-istess ħin xogħolhom jiġi apprezzat minn kulħadd. Din hija inizjattiva tal-Aġenzija Support mal kunsilli Lokali ta' Insielem na tal-aħħar ħames snin u l principali prinċipali huwa li aħna roħna mal-Konsill Lokali f'attivitajiet li kollhom huma bħal Betlehem Fine Sielem fejn. Niġu Um, natu daqqatijt fil-bżonijiet mal-volontira l oħra kif u kol attivitajiet uħra matul l-sena. Din għam l principali u għal-service users ta' jkunu fil ħadna r-reazzjoni ta' wieħed minn dawk li għamil użu minn dan is-servizz u stiden lil kulħadd biex iżur il-presepju u jara l-wet u umma huma fl And hoping the people will come and enjoy themselves. Gardening, you know, planting veg, cleaning. Minnaħa fil-waqt l notat l-impen tal-gvern biex jikompli saħħa l-qasam ta' dizabilita' f Il-ministru Giulia Farruġa Portelli li i-responsabli mill-inkluzjoni u laqdit volontarji fost loħrajn ir-ingrazzjat l-daw kolla involuti li l volontira li jgħatu s-sem taħħom matu li s-sena biex din l-attivita tkun tista it tella b-mod partikolari numru ta' persuni b disabilita li s-sa mal dawn l-ħar 5 snin b-mod attif jgħajnu fil-preparamenti ta' għabel dawn il-festi.